Matul l-aħħar 4 snin is-servizz tal-kirurġija tal-fwied fl-Isptar Mater Dei kisbet riżultati pożittivi hekk kif saru madwar 80 operazzjoni li qabel kienu jiġu trattati biss barra l-pajjiż b'inqas kariġġ għaċ-ċittadini f'pajjiżna. Minn barra hekk fi kliem il-kururgu Mr. Noel Kassar li tkellem ma' One News l-investimenti li saru f'pajjiżna fissru li ġew ifrankati aktar minn 2 miljun euro filwaqt li l-pazjenti qed jingħataw kura f'pajjiżhom stess mingħajr ma jkollhom bżonn jivvjaġġaw. Kassar sostna kif mill-2021 il-hawn pazjenti li qabel kienu jintbagħtu l-Ingilterra jew l-Italja issa qed jiġu operati fl-Isptar Ġenerali ta' pajjiżna minn speċjalisti Maltin imħarġin fil-qasam. L-aktar raġuni komuni għal dawn operazzjonijiet u kanċer fil-fwied jew każi fejn il-kanċer fil-musrana jinfirex għal fwied. Għal daqstant bl-interventi jitneħħa l-kanċer biex il-pazjenti kollu ċans ifieq u jgħix ħajja twila. Matul is-snin saru diversi investimenti mill-gvern kemm fit-taħriġ lit-tobba u l-infermieri kif ukoll f'makkinarju avvanzata djanjosi u l-kura speċifika. Kassar spjega li l-fwied u organu speċjali peress li jista' jitneħħa sa 3/4 minnu u l-ġisem xorta jkompli jaħdem sew u rrimarka kif il-mart tal-fwied jista' jaffettwa nies ta' kull età irġiel u nisa iżda huwa aktar komuni meta wieħed jibda jikber. Spjega kif ħafna drabi wieħed ma jindunax bis-sintomi mal-ewwel minħabba li l-ewwel indikazzjonijiet joħorġu minn tibdil fit-testijiet tad-demm tal-fwied jew meta jsiru CT scans jew MRIs bħala follow-up ta' kundizzjonijiet oħrajn. Kassar enfasizza wkoll l-importanza li wieħed jitkellem mat-tabib tal-familja jekk jinnota xi sintomi mhux tas-soltu bħal uġigħ taż-żaq jew suffejra biex id-dijanjosi tkun tista' ssir kemm jista' jkun kmieni.